Faqda waħda u bl-appoġġ tal-poplu inwasslu l-bidla li hemm bżonn, messaġġ li spikka l-ħadd filgħodu fid-Dar Ċentrali tal-Partit Nazzjonalista f'diskors indirizzati mill-kandidati għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew li Buġeja Bartolo u Peter Aġus. Buġeja Bartolo saħaq li waqt li fl-aħħar xhur u ġimgħat iltaqa' ma' diversi familji Maltin u Għawċin, innota li ċ-ċittadini qed jisqu li pajjiżna qed jintilfu l-valuri bażiċi li jsawruna, bis-sens naturali tat-tajjeb u l-ħażin qed jisfuma. Huwa insista dwar il-bżonn li l-partit ikompli jistinka biex iwassal tama l-futur pożittiv, dan fost oħrajn permezz ta' kritika konstruttiva fejn ikun hemm bżonn. Għandna nagħtu tama għall-futur billi nkunu pożittivi kemm jista' jkun u fejn hemm bżonn nikkritikaw nagħmlu dan b'mod kostruttiv. Dan filwaqt li Peter Aġus sostna li l-ħidma fil-Parlament Ewropew trid issir bl-arfien, bil-għaqal u bl-enerġija. B'tim tal-Partit Nazzjonalista u tal-Partit Popolari Ewropew. Aġus saħal li żgħażagħ Maltin u Għawċin iridu tama ġdida, hekk kif sfortunatament 80% minnhom qed jgħidu li xebgħu u jridu jitilqu jgħixu barra minn xtutna. Oħrajn jinsabu sfurzati li jagħmlu dan. Għaldaqstant Peter Aġus insista li din il-bidla tista' ssir biss jekk flimkien mal-poplu fit-8 ta' Ġunju il-Partit Nazzjonalista jirbaħ it-tielet siġġu fil-Parlament Ewropew kif ukoll jikseb suċċess fl-elezzjoni tal-Kunsilli Lokali. Id-determinazzjoni li taqadna li nġibu l-bidla flimkien. Mela ejjew fit-8 ta' Ġunju nivvutaw il-kandidati kollha tal-Partit Nazzjonalista. Jade England, għal Net News.